Il-ġimgħa l-aħwa Giorgio Alfred De Giorgio intbagħtu 40 sena ħabs wara li wieġbu ħatja għal qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan wara li fl-ewwel jum tal-ġuri sar patteġġament bejn l-Avukat Ġenerali f'isem l-Istat u d-difiża tal-akkużati b'qbil mal-parti ċivili f'isem il-familja ta' Daphne Caruana Galizia. Dawn l-iżviluppi sinifikanti li seħħew brabta ma' dan il-każ, One News b'mod virtwali intervista lill-Avukat u kap tad-Dipartiment tal-Liġi Kriminali fl-Università ta' Malta, Dr. Stefano Filletti, u spjega kif il-liġi ta' Malta tagħti lok biex isir patteġġament e kif dan jassigura li l-kors tal-ġustizzja ikun wieħed aktar effettiv u effiċjenti bil-kondizzjoni li dan jista' jsir biss jekk issir ammissjoni. Dan il-patteġġament huwa importanti għaliex huwa rikonoxxut illi fl-ewwel lok jagħti garanzija ta' riżultat. X'inti f'ġuri qatt ma jkollok iċ-ċertezza ta' riżultat garantit. Kollox jista' jiġri fil-ħajja, ġi għandek element ta' sorpriż, l-qorti dejjem għandek elementi ta' sorpriż. Bil-patteġġament inti għandek il-garanzija ta' riżultat partikolari għax irid ikun hemm l-ammissjoni għall-patteġġament. Madankollu, l-Avukat Filletti innota li normalment meta jkun se jsir patteġġament isir rikors fil-qorti qabel jibda l-ġuri fejn jingħad li ma jkunx hemm għalfejn li jsir il-ġuri minħabba l-patteġġament. Iżda b'differenza f'dan il-każ, il-qorti kienet infurmata bil-patteġġament wara li nbeda l-ġuri. Fatt partikolari ta' dan il-ġuri kien il-patteġġament sar wara li imbdew il-fażi differenti tal-ġuri. Is-soltu l-patteġġament isir qabel ma jiġi pereżempju qiegħed qegħdin hemmhekk il-ġurati. L-Avukat Filletti żied jgħid li l-liġi ta' Malta tipprovdi li l-patteġġament isir bejn l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u d-Difiża biss, madankollu hija prassi normali li jaqblu wkoll il-parti ċivili li jirrappreżentaw il-familja tal-vittma bħalma ġara f'dan il-każ. Però bħala prassi, bħala mod ta' kif jaħdem l-Avukat Ġenerali, l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, huwa dejjem jinvolvi il-parti ċivili, il-vittma u l-familja tal-vittma meta ikun qed jippatteġġa biex ikollu serħan il-moħħ ukoll illi fil-konfront tal-vittmi jew l-familja tal-vittmi huma kuntenti u qed issir ġustizzja magħhom. Wara li saret l-ammissjoni u daħal fis-seħħ il-patteġġament, il-qorti marret għal verdett tagħha fejn l-aħwa De Giorgio ġew kundannati 40 sena ħabs u multati kważi 43,000 euro kull wieħed. Minn din is-sentenza issa jrid jitnaqqas il-perjodu li l-akkużati kienu taħt arrest preventiv sakemm ingħatat is-sentenza. F'dan il-każ l-aħwa De Giorgio ilhom arrestati minn Diċembru tal-2017. Il-kap tad-Dipartiment tal-Liġi Kriminali fl-Università ta' Malta stqar magħna kif wara li jitnaqqas dan iż-żmien u l-akkużati jiddaħħlu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin jibdew japplikaw ir-regolamenti tal-ħabs li jistgħu jaraw din is-sentenza tiqsar. Meta jmur il-ħabs, mbagħad jiskattaw ir-regoli tal-ħabs. Ġifieri huma hemm regolamenti tal-ħabs ta' kif wieħed għandu jikkalkula dawk l-40 sena jew li jifdal wara li titnaqqas ovvjament inti il-perjodu detentiv, naħseb ħafna nies jafu illi bejwet ieħor terz ta' dak l-ammont jitnaqqas awtomatikament skont ir-regoli tal-ħabs, però ma hemm regoli oħra illi jiddettaw kif għandek tagħmel dawk l-40 sena. B'dan l-iżvilupp issa hemm 3 persuni li nstabu ħatja brabta ma' dan il-qtil, hekk kif rar tas-sena l-oħra Vince Muscat il-Koħħu kienu għal 15-il sena ħabs għall-involviment tiegħu f'dan il-qtil. 3 persuni oħra jinsabu akkużati wkoll brabta ma' dan il-qtil fosthom l-allegat mandant u min allegatament forna l-bomba li ntużat biex inqatlet Caruana Galizia.